Kull ħadd jistħoqlu xogħol din jitus u ċ-ċans li tagħżel it-triq li tixtieq inti. Immaġina kif tista' tkun il-ħajja kieku kellek għażliet aħjar. Jekk tista' tagħmel karriera fl-istampar 3D, ir-robotika, il-video gaming, l-isports, l-AI jew xi industrija oħra li tinteressak. Konvinti li nistgħu nagħmlu dan bħal meta ħloqna s-settur tal-avjazzjoni, dak marittimu, il-farmaceutika, is-servizzi finanzjarji u l-gaming. Nistgħu nagħmluha mill-ġdid. Il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern joħloq fond ta' biljun euro biex jinbdew 10 setturi ekonomiċi ġodda ta' valur għoli li joffru għażliet reali lill-Malti u jagħmlu lill-Malta attrajenti għall-aqwa talent, investituri u kumpaniji minn madwar id-dinja. Imma nistgħu nagħmlu dan biss jekk nibdew paġna ġdida. Miegħek għall-Malta.